Is-sessjoni ta' Ekoskola nemmen li hija waħda mill-isbaħ sessjonijiet li Il-Prim Ministru Robert Abela wera s-sodisfazzjon tiegħu dwar kif jimtela bil-kuraġġ meta jara tant żgħażagħ b'idejat studjati u profondi li jippreżentawhom fil-Parlament. Waqt li tali idejat u l-istess ħeġġa tal-istudenti juru kemm pajjiżna għandu futur sabiħ qudiemu, il-Prim Ministru tenna li dawn għandhom ikunu wkoll parti mill-konsultazzjoni pubblika li għaddejja bħalissa dwar il-Viżjoni Malta 2050. Dr. Abela esprima dan waqt li attenda 23 edizzjoni tal-Ekoskola l-istituzzjoni tal-pajjiż. Hawnhekk elenka l-ħsibijiet li ppreżentaw l-istudenti l-ġimgħa filgħodu, inkluż dwar il-Viżjoni Malta 2050, u għalli dawn huma importantissimi għax jirrappreżentaw il-femijiet ta' faxxi oħra mis-soċjetà tagħna. Kien hemm insemma il-Malta Vision 2050, l-Envision 2050. U dak huwa dokument illi nixtieq illi dak li tħaddidtu dwaru llum, dawn id-dokumenti kollha li preparajtu llum, iddaħħluhom fis-sottomissjoni pubblika li għandna bħalissa għaddejja. Jiġifieri nixtieq li din is-sessjoni tal-Parlament għallum ma taqafx hawnhekk. Imma dak id-dokumenti li ħejjejtu b'mod tant metikolus tixħtuhom fil-konsultazzjoni pubblika ħalli meta fit-tielet kwart ta' din is-sena jkollna d-dokument finali, l-Envision 2050 tkun iddaħħal ġewwa fiha dak illi preparajtu intom illum. Il-Prim Ministru qal li bħal kull ġenitur ieħor u jixtieq li l-ġenerazzjoni ta' għada tkun aqwa minn dik passata u anke preżenti. Il-programm edukattiv tal-Ekoskola tnieda fl-2002 minn Teacher Trust Malta. Waqt sentejn wara, il-fażi finali tiegħu bdiet issir fil-plenarja tal-Parlament. L-edizzjoni ta' din is-sena kienet ippreseduta mill-ġdid mill-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Dr. Angelo Farrugia li fil-messaġġi tiegħu tal-okkażjoni qal li l-Parlament jilqa' mhux biss is-suġġetti magħżulin mill-istudenti biex jitkellmu dwarhom, imma wkoll is-suġġerimenti tagħhom. Is-seduta kienet indirizzata wkoll mill-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika, Miriam Dalli u l-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni, Clifton Grima fost oħrajn. Nemmen illi huma triq il-qudiem għal dan il-pajjiż. Kien hemm